ليلة عشيت وجوا بتلم كيسها كبيرة فارني فتو دهلت ويلدتي بن قلبي لبيم لي صهنو ديكلوم فايراي ماريا وجسو ديكي تاربيا. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Joseph Muscat. Illum il-Knisja tkompli bl-ottava tagħha tal-Miljiet u llum niċċelebraw il-festa tal-Martri Innoċenti. Il-kelma martri tfisser xut. Dawn it-trabi mingħajr ma jafu imutu għal Kristu. Aħna llum qed inkunu l-istess forsi bħal Erodi, noqtlu l-innoċenti. Mhux biss it-trabi fil-ġuf, imma raw kemm tfal u trabi qegħdin jiġu maqtulin b'dawn il-gwerer. Jeħud jeżis inkunu niex ta' kuxjenza li narfu naħdmu biex l-umanità tgħix fil-paċi. Għalhekk ejjew nitolbu il-mulej bl-interċessjoni ta' dawn it-trabi biex fid-dinja, partikolarment fl-art imqazza, issaltan mill-ġdid il-paċi. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurrawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla ben il-Missier, jint li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina, jint li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qajt talb tagħna, inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek iloli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla f'dan il-jum it-trabi innoċenti martri xandru it-tifħir tiegħek mhux bil-kliem iżda bil-mewt tagħhom. Għamel li jilfidi li nistqarru b'fomna nuruha wkoll bl-imġiba ta' ħajjitna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Ar mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, din hi l-aħbar li smajna minn għandu u li qegħdin inxandrulkom li Alla hu dawl u ebda dlam ma hemm fih. Jekk ngħidu li aħna msebħin miegħu imma nimxu fid-dlam, inkunu qegħdin nikdbu u ma nagħmlux il-verità. Iżda jekk nimxu fid-dawl kif inhu fid-dawl hu stess, aħna nissieħbu fl-imkien u d-dem ta' Ġesu Kristu Ibnu inaddafna minn kull dnub. Jekk ngħidu li m'għandniex dnub, inkunu qegħdin inqarqu bina nfusna u l-verità ma tkunx fina. Jekk nistqarru dnubietna hu fidil u ġust, hekk li jaħfrilna dnubietna u jnaddafna minn kull ħażen.
Jekk ngħidu li ma dnibniex, nkunu qegħdin inkitbuh u kelmtu ma tkunx fina. Uliedi, dan qiegħed niktibulkom biex ma tidinbux. Imma jekk xi ħadd jindem, aħna għandna difensur quddiem il-Missier, lil Ġesu Kristu, il-Ġust, u hu iħallas għal dnubietna. Mhux għal tagħna biss, iżda wkoll għal dawk tad-dinja kollha. Il-kelma tal-mulej. Ħajjitna ħeles mixbiek, ħajjitna ħeles mixbiek. Li ma kienx il-mulej magħna meta qamu għalina n-nies, ħajjin kienu jibelgħuna meta nxtelu bil-għadab għalina. Ħajjitna ħelset mixbiek. L-ilma kien jarraqna, il-wiet kien jgħaddi minn fuqna kien jgħaddi mewġ tal-ilma qawwi. Ħajjitna ħelset mixbiek. Ix-xibka tqettet u aħna ħrabna, l-għajnuna tagħna f'isem il-mulej li jagħmel is-sema u l-art. Ħajjitna ħelset mixbiek. Alleluja, alleluja, alleluja. Lilek u Alla infaħru, lilek bħala mulej nistqarru, lilek ifaħru mulej il-qtajja tal-martri rebbieħa kollha bjuda. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta telqu il-maġi, der anġlu tal-mulej f'ħolm lil Giuseppi u qallu: ħum miegħek lit-tifel l-ommu u waħrab lejn l-Eġittu. Ibqa' hemm sa ma ngħidlek jien, għax Erodi se jfittex lit-tifel biex joqtlu. Giuseppi qam, ħamijaw lit-tifel l-ommu bil-lejl u telaq lejn l-Eġittu u baqa' hemmhekk sal-mewt ta' Erodi. Biex hekk iseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal: mill-Eġittu sejjaħt lill-ibni. Erodi imbagħad meta ra li l-maġi kienu daħku bih, inkolla bisħieħ u bagħad joqtol f'Betlem u fl-imħawi kollha tagħha l-tfal subien kollha minn 2 l-isfel skont iż-żmien li sar jaf mingħand il-maġi. Imbagħad seħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Ġeremija meta qal: Frama instema leħen biki u l-fieq kbir, Rakele tikbil l-ulieda u ma tridx min ifarraġa għax m'għadhomx iżjed. Il-kelma tal-mulej. Eżies noqogħdu ftit attenti għax dan il-Vanġelu li smajna nistgħu nitqarqu bih f'liema sens. Għax nista' ngħid din storja li ġrat ilu u spiċċat. Imma l-Vanġelu hija l-kelma t'Alla għalina llum. U dak li smajna fil-Vanġelu għadu jiġri miegħi u miegħek ukoll. F'liema sens? Araw ftit l-ewwel paragrafu x'jgħidlu l-anġlu lil Giuseppi. Ħu miegħek lit-tifel u l-ommu u waħrab għax Erodi se jfittex it-tifel biex joqtlu. Qegħdin niċċelebraw il-miliet, qegħdin niċċelebraw it-twelid ta' Alla magħna.
Minna l-anġlu jinnistħajlu l-qed jgħid l-istess kelmiet lili u lilek. U qed jgħid li qum minn hemm, qum minn nas tiegħek, iftaħ għajnejk. Għax hemm min irid joqtol it-tifel. Hemm min irid ineħħi minn qalbi u minn qalbek il-preżenza ta' Alla. Għaliex aħna x'qed ċelebrajna li Alla huwa magħna, li l-mulej twilet qiegħed fina, imma jeħtieġ ukoll li jiena u int bħal Giuseppi nieħdu ħsieb li din il-preżenza ta' Alla fina tikber. Id-dinja ta' żminijietna eżies tfittex iva li toqtol lil Alla fil-ħajja tal-bniedem, li tnixxef il-fidi tagħna fih, li taljenana biex ma nibqgħux konxji tiegħu fil-ħajja tagħna ta' kuljum u ma nibqgħux narfuh. Il-festa tal-lum dawn il-qtil ta' trabi tal-innoċenti fl-aħħar mill-aħħar qiegħda tfakkarna li l-aktar tarbija innoċenti mija ħatta Kristu nnifsu li hu stess twieled u jispiċċa mislub fuq is-salib bħala l-bniedem innoċenti x'jgħidlu l-ħallil it-tajjeb lil sieħbu. Dan aħna ħaqna din il-mewt għax ma għamilna l-ħażin, imma dan m'għamel xejn ħażin. Kemm drabi aħna stess ukoll eżies naġixxu forsi anke bħal Erodi bil-mod ta' kif jiena ngħix, nipprova naqret il-Alla bl-eżempju li nagħti infixklu il-fidi tagħna ta' xulxejn. Dan huwa l-Vanġelu konkret għalina, din hija l-kelma ta' Alla llum għalija u għalik. Għax faċli jien ngħid u iwa jien ma qtilx trabi. Allura dan mhux għalija, dak għal min qed jagħmel l-abort u nieqaf hemm. Imma jien il-mentalità tiegħi, fil-kliem tiegħi, il-mod ta' kif ngħix, bliema testimonjanza, liema xhieda qiegħed nagħti. Qiegħed inkun verament xhud tal-preżenza ta' Alla, jiġifieri ngħix ta' bilħaq ta' bniedem li jaraf li Alla huwa miegħu, jew qed ngħix sempliċement ħajja ta' bniedem ta' mingħajr Alla. Għalfejn impoġġi biss mistoqsija waħda, imma nagħmilha biex nirriflettu ftit. Għalfejn kważi illum il-ġurnata qed ngħixu ħajja doppja. X'in immur il-Knisja qaddis ma jmissni ħadd, kważi ninqata' mill-art, imbagħad noħroġ il-barra mill-Knisja, ngħix daqs li kieku Alla ma jeżistix. Il-kelma martri ma ninsewx tfisser xut. Tinsewx it-talba li bija tlabna lill-Alla fil-bidu ta' din il-quddiesa. Għamel mulej li aħna nkunu xhieda bl-emil, xhieda tal-fidi tagħna bl-emil tiegħek. Il-fidi mingħajr emil hija vojta. Jew nitolbu l-mulej biex hekk f'dak kollu li nagħmlu niġdu li aħna ta' Ġesu. Jehud jeżies nresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej sapex permezz ta' ibnu l-ewwel wieħed fost l-innoċenti kollha. Id-batija ta' tant bnedmin bl-aħtija tkun ta' fejda għad-dinja. Nitolbu u ngħidu mulej inti fdejtna b'demmek, mulej inti fdejtna b'demmek.
sabiex il-Knisja mingħajr biża' b'kuraġġ u bħeġġa tkompli xxandar il-Vanġelu tal-ħajja nitolbu. Sabiex il-mexxejja tad-dinja, partikolarment dawk tal-Art Imqazza, iħabirku ħalli tieqaf il-gwerra u l-qtil ta' tant innoċenti nitolbu. Sabiex it-trabi li jitwildu minn tqala mhix mixtieqa, isibu min jilqagħhom u jrobbihom bożza u bimħabba nitolbu. Sabiex dawk li jwettqu l-abort isibu fina wkoll l-għajnuna ħalli jirrikonċiljaw ruħhom ma' Alla u magħhom infushom nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla, għajn ta' kull ħajja, ilqa' fi ħdanek il-vittmi innoċenti tad-dinja kollha bħalma lqajt fis-sema li trabi innoċenti ta' Betlem. Għati lilna li nagħtu xhieda tiegħek quddiem kulħadd tal-imħabba tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Mbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Mbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li nofrulek frott id-dili għaw xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta li qegħdin nagħmlulek għaddejja tiegħek u b'dawn il-mistieri tas-sema naddaf lil fidili li jaqduk minn qalbhom bħalma bihom ukoll tiġġustifika lil dawk li jkunu għadhom ma jafux jaqduk. Bi Kristu Siedina, il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedina. Bih illum idda qudiemna l-emil tal-għaġeb tal-fidwa tagħna. Għax meta il-verb tiegħek sar bniedem bħalna, in-natura dgħajfa tagħna kisbet ġieħa għal dejjem u bis-saħħa tal-għaqda tiegħu magħna seħibna miegħu fl-istess ħajja bla tmiem. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, smewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej intilajn ta' kull qdusija, għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs u radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku koll wara l-iklaħa l-kalċi reġerad il-ħajr tar id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċ ta' demmi tal-patt ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li xrita likom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jeħuti nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna. Għaddismek, tiġi salt nagħtek. Ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kun inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Ħallejtu Alla s-sema biex teħx fostih il-bnedmin. Sirt bniedem wieħed minna biex tibdili l-ħatin. Sirt bniedem wieħed minna biex tibdili l-ħatin. U bambin xkejken kelwa tarbija, ejja eħlisna mill-lajk tal-ħtija, u Alla taħnina min kem dbatija dej, minħabba dawk li fdej, min kem dbatija dej, minħabba dawk li fdej. Lemħu kutredu l-kwikem, xinraw tarbija far, kim edha fufti tiben, balli fqar fost il-fqar, kim edha fufti tiben, balli fqar fost il-fqar. Widdew bil-qawwa biex fl-izbaħija juruh lewietek l-ommok Marija, u maħallina dirajna inbennu, u ma qalbna inħadru, dirajna inbennu, u ma qalbna inħadru. Nitolbu. Mulej aħna l-qaddeja fidili tijek, tqarbilna fil-festa ta' trabi innoċenti martri. Kattar fina il-frott tas salvazzjoni, bħalma fġieħ it-twerid ta' ibnek oġbok tilqa lil dawn it-tfal fil-glorja tas-sema, meta kienu għadhom żgħar wisq biex jisqarruk. Bi Kristus jedna. Ek nixtieq nfakkarkom li għada sejjer ikun hawn il-kunċert tal-miliet mill-Iskola Kantorum Jubilate in Presepio, u għalhekk il-quddisa ta' filgħaxija ser tkun fil-5:30
u mhux fis-6:30, fil-5:30. Jew nofru hekk dawn it-tliet avamarijiet biex il-mulej jidawwal il-moħħ ta' dawk li forsi qegħdin jaħsbu biex jikkommettu l-abort. Jew nitolbu hekk biex dawn il-persuni jisibu nies li jgħinuhom joħorġu mid-dalma li fiha jinsabu. U għalhekk bil-qalb ngħidu flimkien: Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Dinni lati